it-tim ta' Strada Reali batni infittex talenti ġodda. Però ma batnix fit-teatri l-kbar, anzi darba batni fil-lokal. U llum qiegħed f'Marsa Xlok ħanaraw din il-play. Kollha f'daqqa, hawnhekk kollha flimkien sabiex intejbu il-ħadd. Hello, jien jisimni Cynthia Parisa Farese, għandi l-karattru ta' Klara u l-karattru tiegħi hija dik il-persuna illi żomm il-kulħadd in order. Hello, jiena Matthew Buġejja u se ninterpreta il-karattru ta' Adam. Nejx u nħu ħsieb il-ġnien tal-Eden u għandi grupp għad-disin li jagħmlu li bawxata. Robert Busuttil, bej ġanna u infern. Hija bej konflitt li ħajonħoloq bej in-nies li jgħixu fil-ġenna u n-nies li għandna l-infernu. Hija komedja mużikali maqsuma fuq żewġ atti. Kollaborazzjonijiet minn nies ta' barra, naslu dejjem ta' fl-aħħar imma ġieli kun hemm dak id-naqat taqtijiet sakemm naslu għall-prodott finali. Ġiet għaddaħ, naf ħaġib disima fuq wiċċ in-nies. Dan il-weekend li ġej, il-ġimma sibtu l-ħadd. Tikkuntattjawna fuq in-numru li qed jidher hawn taħt. U dik hija l-play bej ġenna u infern. U jiena minn hawn nista' mmur għat-teatru li jmiss. U dik kienet il-produzzjoni li mort nara llum. Jekk intom ukoll ħajkolkom xi produzzjoni ġejja, ibatulna.